hemm żmien fejn l-assedju tal-1551 ġie mixħud u żvalutat. Imbagħad kien hemm żmien fejn beda jiġi rrakkuntat u fin-nuqqas ta' għarfien beda jiġi mgħoddi bħala leġġenda b'doża ta' nostalġija jew patriottiżmu reġjonali. Imma l-assedju tal-1551 huwa ġrajja li seħħet f'kuntest u li tagħha għadha teżisti dokumentazzjoni. Min hemm bdiet u fejn spiċċat? Dan huwa l-assedju ta' Għawdex, preċedenti għal dak ta' Malta, b'eżitu dolorus mhux bħal dak ta' Malta, b'effetti devastanti għal Għawdex u niesu. L-assedju ta' Għawdex tal-1551. Hija traċedja illi bħala Għawdex qatt u qatt mara. Għawdex tal-1551 niltaqgħu miegħu f'dokumentazzjoni marbuta ma' ġrajiet partikolari. Għawdex tal-1551 naqraw fuq waqt ċirkustanzi speċjali bħalma huwa l-assedju devastanti tiegħu. Imma Għawdex tas-seklu 16 fil-ħajja ordinarja tiegħu kif kien? Min popolazzjoni ta' madwar 20,000 ruħ fil-Gżejjer Maltin, Għawdex kien jiġbor kwart. Għawdex fi żmien medjevali kien hawn popolazzjoni ħafna iżgħar, madwar 2000. Ma mbagħad ġew l-Aragoniżi fl-1283 bdew importazzjoni tal-ikel l-popolazzjoni tittiżdied. Fl-1350 titwaqqaf l-Universitas, gvern reġjonali għal Għawdex, u wkoll naturalment l-importazzjoni saret iktar organizzata. Iktar qamħ, iktar ħobs, iktar nies. U għalhekk il-kalkolu ta' popolazzjoni ta' madwar 5,500 fl-1550 ta' min joqgħod fuqha ħafna. Ħafna minn dawn il-5,000 ruħ kienu jgħixu fil-belt ta' Għawdex, dik li llum nafuha bħala iċ-Ċittadella, għalkemm ta' qisu proporzjon differenti u ikbar minn dik li nafu llum. U dan minħabba l-inżul frekwenti tal-furbani li ta' spiss kien iġiel lill-Lawċin mir-raba tagħhom jiġru lejn il-ħitan u l-ken li kienet toffrilhom belthom. Ċittadella jew il-Gran Castello kif kienu jafuha dak iż-żmien kienet waħda minn 3 refuġi li l-poplu tal-Gżejjer Maltin kellu kontra l-attakki mill-Kursara u mill-Edowa li kienu jiġu bil-baħar. Hija waħda minn 3 kastelli tista' tgħid li kien hawn bħala kien hemm l-Imdina fuq skala ħafna ikbar u kien hemm mbagħad il-kastell ta' il-Kastru Maris fil-Port il-Kbir. Id-differenza bejn ċittadella biex ngħidu hekk il-Gran Castello, l-Imdina u l-Kastru Maris kienet il-ċittadella u l-Imdina kienu bliet. Fil-każ ta' Gran Castello kien iksu villaġġ fortifikat. Kif jgħidulu għall-antika, jiġifieri għadu b'sistema ta' difiża medjevali li tmur anke aktar għall-antikità fejn l-iktar element difensiv li kellha kienet il-vertikalità tagħha, ġifieri l-inaċċessibilità. Iktar ma kellek ħitan għoljin u għalhekk is-sit kien intgħażel b'mod li jkun minnu diġà difensiv jagħti ċertu element ta' protezzjoni. L-ekonomija ta' Għawdex f'dawk iż-żminijiet kienet ovvjament ekonomija agrarja. Għawdex kien jipproduċi żewġ dak li jgħidulhom cash crops, jiġifieri żewġ ħwejjeġ li kienu jġibu l-flus. U dawn kienu l-qoton li kien jiġi esportat kemm kif joħroġ min natura kif ukoll minn suġ, u mbagħad il-kemun, iż-żerrija tal-kemun li kienet kollha kemm tiġi esportata l-Ensqarlija u kienet tintuża bħala kondiment u anke bħala xarba. Barra dan imbagħad il-bidwi lokali kien ikellu ħafna qamħ u ħafna xejn fl-erriq tiegħu. Barra xejjex oħrajn li jintużaw għall-ikel ta' kuljum u li għalhekk nistgħu ngħidu li l-ikla tal-bidwi kienet ikla suffiċjenti mill-kien dak li jipproduċi għall-familja tiegħu. Barra dan imbagħad naturalment kien hemm it-tjur u l-bejjem. Kienet ekonomija primarja li kienet anke tippermetti l-esportazzjoni ta' xi bejjem u laħmijiet minn Għawdex għal Malta. Imma mhux biss. F'Għawdex naturalment barra din l-ekonomija u l-cash crops kien hemm ukoll kummerċ ta' ħwejjeġ oħra imma lejn Malta. L-iktar nistgħu ngħidu
kien xi frottijiet, xi prodotti tar-raba żejda li l-Awċi ma kienx ikollhom bżonnhom u kien jesportawhom lejn Malta u dan nafu li kien jeżisti, tjur lejn Malta, imma Għawdex ukoll għaw ta' flija tajba ħafna. U għaldaqstant Għawdex kien hawn produzzjoni wkoll ta' fuħħar illi minn żmien għal żmien kien jiġi esportat anke lejn Malta. Meta nitkellmu minn esportazzjoni li allura kienet issir bil-baħar u mhux bl-ajru, Għawdex ma kienx isofri minn dik li llum insejħula insularità doppja. Il-kummerċ kien isir ħafna drabi barra dak ta' Malta direttament ma' Sqallija, jiġifieri minn kien meta kien jesportaw minn Għawdex Sqallija ma kinux jgħaddu mill-portijiet tal-Maltin, anzi bil-maqlub. Kien hemm diversi każijiet fejn il-Maltin biex jesportaw l-Sqallija kienu jġibu l-affarijiet Għawdex u minn ma sal-forn kienu mbagħad jitilqu aktar lejn il-port tal-Ikata fi Sqallija li kien wieħed l-iktar popolari u l-iktar traffikuż dak iż-żmien medjevali. Dan il-fenomenu nifhmuh ukoll mis-sejbiet arkeoloġiċi tal-epoka li jsuquna biex ma ninterpretawx l-istorja ta' Għawdex u ta' Malta fid-dawl u l-kuntest preżenti. L-istorja ta' Għawdex hija parallela ma' dik Maltija u mħalta ma' dik Maltija, però distinta. Ġifieri ma nistgħux nassumu illi pattern li modell ta' studju li japplika l-Malta japplika bil-fors bl-istess mod għal Għawdex li wieħed irid iħares liha bir-raqab fid-dettall. U dan japplika għal mod ta' kif Għawdex medjevali kien port, kien bib, kien pont tal-arċipelagu Malti mal-kontinent Ewropew fit-tramuntana tagħna. Di l-idea tal-marginalità, tad-dual insularity, l-idea li l-soċjetà Għawdex bil-fors trid tkun marġinali minħabba d-daqs tal-gżira, minħabba li hija gżira żgħira marbuta ma' gżira żgħira oħra ħdejha. Dana forsi huwa minnu għall-perjodu modern. Bla dubju huwa veru għall-perjodu Ingliż. Però għall-Medjuevu dan u għall-dinja antika dan mhux minnu. Id-daqs iż-żgħar tal-gżira huwa f'ċertu sens kien vantaġġ. U narawha mill-arkeoloġija, ġifieri m'hemm l-ebda kwalità differenza fil-kwalità tal-arkeoloġija li nsibu Għawdex minn dik ta' Malta. Meta bdiet tinqata' minn dal-modell Għawdex, jien naħseb bdiet biex nibdew fi żmien il-kavallieri. Il-kavallieri konċentraw ir-risorsi fil-belt u taw il-ġemp għal-bqija tal-gżira, inkluż Għawdex. Però xorta baqgħet attiva sew Għawdex sas-seklu 18. Il-vera daqqa ta' ħarta ħaditha bl-industrializzazzjoni bil-miġja tal-vapuri mekkaniċi li ma bdewx jifqu iktar Għawdex imma kollox beda dieħel il-port tal-belt. U għaldaqstant verament saret double island, double insularity. Minn dak il-moment naraw l-immigrazzjoni minn Għawdex u dawn l-istejjer kif nafuha fid-dinja moderna. Fuq il-ħajja qabel l-1551, l-atti notarili m'għandhomx abbundanza ta' materjal, iżda l-ftit li salva mill-ħerba jixed dawl tant sabiħ fuq il-ħajja ta' Għawdex u niesu, li fost ħwejjeġ oħra jirregolaw il-ħajja kummerċjali b'numru ta' kuntratti. Kontratt minnhom għandna fejn inti kellek nafu illi id-dajsa tal-pass bejn Malta u Għawdex kienu jgħidula l-Madija. Din hija diġà dokumentata fid-dokument li kien għamel Giliberto Abbate tajjeb fl-1141, però issa qed naraw dokument tajjeb tas-seklu tal-seklu 15 fejn propju qed jgħidilna il-proċess ta' kif qiegħda tingħata b'mod ta' auction, jisu dak li jkun jagħmel it-talba u min jagħti l-aħjar talba jieħu din it-tip ta' kuntratt ħanajdulu hekk. Ovvjament din turina ħafna affarijiet għaliex turina it-taxxa li kellu jiġbor minn dan il-kuntratt. Allura hemm ċertu taxxi fuq l-esportazzjoni tal-annimali minn Għawdex għal Malta. Tajjeb, qed tiftħilna
tatina propju ħafna dawl fuq kif kien taħdem l-amministrazzjoni bejn Malta u Għawdex. Irridu niftakru illi aħna qed nitkellmu fuq żmien fejn il-baħar huwa dak li jaqgħad mhux l-art. L-art hija diffiċli għaliex m'hemmx il-komunikazzjoni, m'hemmx l-infrastruttura f'posta biex inti tista' tmur komdu minn posta l-ieħor, allura qed jintuża l-baħar. L-aktar dokumenti sinifikattivi li nstabu kienu manuskritti li jiffurmaw parti żgħira mill-volumi tan-notar Pinus Saliva. Huma dokumenti li jitkellmu fuq każijiet speċifiċi ħafna, bħal pereżempju testmenti partikolari ta' raġel li qed iħalli l-wirt lil martu, jew argument bejn il-kappillan tal-Matriċi u kappillan mill-Palermo fuq il-kwalità ta' paramenti sagri li ġew ordnati. Imma fit-totalità tagħhom dawn jikkostitwixxu sors imprezzabbli ta' tarif għax huwa sors primarju. Fejn aħna m'għandna xejn, fejn aħna ngħidu illi inqered kollox prattikament bl-assedju tal-1551, aħna hawnhekk qed insibu illi le għad għandna affarijiet li qed jixħtu dawl fuq Għawdex u dawn l-affarijiet għad iridu jiġu rriċerkati u għad iridu jiġu studjati sew ukoll. Il-belt ta' Għawdex, illum iċ-Ċittadella, dak iż-żmien Gran Castello, kienet primarjament fortizza difiża. Hekk sabuha l-kavallieri meta ġew fl-1530. Li jgħidilna Bosio mir-rapport fil-fatt tal-kummissarji li kienu ġew li meta rawha ddiskrivewha bħala di forma ritonda, ġifieri kellha pjan ċirkulari u kienet bażikament isa kontinwazzjoni ta' dak li għadna naraw dawk il-ħitan vertikali naraw fuq it-tramuntana taċ-Ċittadella, ħitan vertikali fuq irdum. Id-differenza li kienet l-sit ma kienx ċatt, kien jeqleb li r-rabat. Allura ma kienx pjattaforma ċatta u fil-fatt ir-reċint kien imtarraċ. Bażikament huwa dak l-istess ħaġa li għadna naraw illum wara l-intervent tal-kavallieri. L-istess ħaġa, mhux għall-fortifikazzjonijiet kollha però. U dawn id-differenzi ma jiġux tant minn gosti jew stili li jinbidlu maż-żmien, imma jiġu l-aktar minn esiġenzi militari. Jiżviluppaw l-armi, tiżviluppa l-istrateġija tad-diviża u magħhom trid tiżviluppa l-fortifikazzjoni. L-aktar dokumentazzjoni li tispjegalna kif kienet il-fortifikazzjoni l-antika hija inċiżjoni tal-artist tal-ordni Matteo Perez d'Aleccio. Id-differenza wkoll mir-reċint li għadu jeżisti hija l-kumplament tal-ansjent medjevali kellu 8 torrijiet. Dak ngħidulhom wall towers bl-Ingliż, jiġu proġezzjoni li toħroġ mill-ħajt biex tagħti naqra element ta' fjangeġġament. U li 3 minnhom l-iktar fil-baxx u li jħarsu immedjatament li rabat kienu kif naraw mill-uniku pjanta li għandna li tidher fil-inċiżjonijiet ta' D'Aleccio, turina li dawk l-elementi kellhom jisom pjattaforma. Issa jew saru fil-bidu tal-kavallieri, jew kellha meta beda jidħol il-kanun u ħassew li għandhom bżonn joffru xi forma ta' element li jista' juża l-kanun. Waħda mill-problemi li naraw li tibqa' tagħmilha diffiċli għad-difiża ta' ċittadella kienet li l-ħitan tagħha ma kellhomx pjattaforma wiesqa biżżejjed. Fil-fatt wieħed mir-rapporti jgħid il-ħitan kienu il-passaġġ ta' warahom dik ngħidula ix-xemin deront kien xi żewġ palmi wiesa, ġifieri impossibbli biex tarma l-kanuni. Tantu hekk li meta ġiet assedjata nafu li wara li qatlu l-uniku bombardier li kien hemm, ġifieri dak fisseru wara kemm kellha ftit kanuni, malaj ma tantx kellha difiża. U mill-dil pjanta naraw li aktarx 3 minn daw it-torrijiet kienu pjattaformi għal-kanuni. Li kellha wkoll interessanti u li m'għadux jidher ovvjament għax wara l-inbniet ħafna minn dawn l-elementi żarmaw, kienet li l-bib prinċipali kien protett f'struttura li ngħidula barbikin. Barbikin fil-perjodu medjuevu kien jew torri jew nkella reċint esterjuri li skop tiegħu kien li jipproteġi l-passaġġ lejn id-daħla tal-kastell. Din l-istruttura mhix żgħira kellha żewġ torrijiet u bieb avvanzat. Jiġifieri mill-foss kont tgħaddi mill-ewwel bieb u imbagħad mit-tieni bieb li kien jinsab ġol-uniku torri tont li kien hemm fost it-8 torrijiet li jidhru fuq il-pjanta ta' D'Aleccio.
Is-sigurtà kienet priorità għaliex qed nitkellmu minn belt li kienet refuġju fejn jgħixu l-Għawċin. Parti mill-karattru ta' Gran Castello, ta' ċittadella f'dak il-perjodu, kien il-fatt li għal kontrarju tal-jum meta tħares ġewwa ma tarax djar, tara li u fdalijiet ta' djar. Dak il-perjodu nafu li d-djar kienu jaslu jmissu mal-parti ta' wara tas-sur, bej il-passaġġ ta' fuq is-sur u ġewwa kien hemm id-djar. U nafu wkoll li uħud minn daw id-djar kellhom it-twieqi tagħhom jaqtaw minn ġossur innifisom, ġifieri kienu jgħaddu minn dal passaġġ u jagħtu għal barra. Xi ħaġa li baqgħet anke sseħħ fi żmien il-kavallieri l-imdina pereżempju, għodna nistgħu naraw f'ċertu pożizzjonijiet. Tajjeb li niftakru li ċ-ċittadella li naraw illum ir-riżultat ta' modifiki sostanzjali li seħħew fis-seklu 17 li l-kavallieri jagħmlu permezz ta' Giovanni Rinaldini l-inġinier tagħhom biex isaħħu il-kastrum, il-kastell medjevali li sabu huma. U allura tinkorpora fiha kemm sezzjonijiet ta' swar ta' seklu 17 qed ngħidu it-tul kollu li ħares fuq il-ċentru tar-Rabat, kif ukoll sezzjonijiet medjevali dawk li jħarsu l-entriq li mgħallem li jħarsu l-tramuntana tal-Gżira. Allura jekk għandna nfittxu, jekk stajna nsibu xi ħaġa li tmur lura għal sezzjoni medjevali għas-swar li kien hawn fl-1551 rridu nfittxuha fuq in-naħa ta' wara, fuq is-swar li ħarsu l-tramuntana u forsi fuq ġewwa taċ-ċittadella. Li baqa' minn dal-perjodu wkoll interessanti ħafna hija il-Seliport ngħidulu, dak il-bib żgħir li qiegħed ukoll fil-parti tat Tramuntana, illum huwa blokkat, però blokkat storikament, f'xi perjodu jew fis-seklu 17 meta beda tiġi modifikata ċittadella, illum insibuh imbarrat bil-ġebel. Aħna meta bdejna restawr sibnija parzjalment blokkata u ftaħnija biex l tinqara aħjar. Niftakar tajb ukoll li fl-akwati ta' dik l-arkata sibna xi turġien imqatta fil-blat, imbagħad kienu jaqgħu ħesrem, proprju għaliex fil-modifiki li mbagħad il-kavallieri jagħmlu fis-seklu 17 kienu anke qattaw il-blat biex kull fejn kien hemm post fejn latu faċilment jitla' saswar jeliminawh. Is-sigurtà kienet priorità wkoll għaliex l-inżul u l-ħbit mill-furbani kienu okkażjonijiet frekwenti u b'konsegwenzi traġiċi. Dak iż-żmien, il-Gżira ta' Għawdex bħal bqija tal-Gżejjer tal-Mediterran kienet mifnija bil-pirati ġejjin minn kull naħa tal-Baħar Nofsani. Wieħed fost l-aktar ismijiet li kien inissel biża' kien Turgut Reis, magħruf dak iż-żmien kif għadu sal-lum bħala Dragut. L-ewwel darba dokumentat kien ġie hawnhekk fl-1540. Kien ġiet hawnhekk fl-1544. Meta però ħalla ħajtu ħala għaliex il-Għawċin mexxirqin mill-gvernatur tal-Gżira kienu ħarġu kontrihom u qatlu lil ħoħ dakinhar jingħad li Dragut ħalef li pattija lill-Għawċin tal-li qatlew il-ħoħ u anke kienu tawh in-nar f'xi post qrib iċ-ċittadella. Imbagħad raġa' ġie hawnhekk u dam f'diversi ġranet f'Lulju tal-1550. U x'kienu jiġu jagħmlu Dragut u sħabu f'Għawdex? Għaliex l-imġar kien magħruf illi kien hemm ħafna ilma ġieri. Fil-fatt mill-isqalli qarbi il-kelma miġra plural imġar tfisser propju nixxija jew nixxijat ta' ilma. U dina naturalment l-Għawċin ta' dak iż-żmien kien jafuha. Tantu hekk li sallum waħda minn nixxijat tal-imġar Għawdex hija magħrufa bħala Għajn ir-Rajes għar-Rejis Turgut għal Dragut. Kieku kien jiġi biss għall-ilma, fiha u ma fihiex. Iżda l-istorja turina kif mal-ilma dawn kienu jikkaxkru kull ma jiġi għal idejhom minn frott u ċuħ tar-raba sa bejjem u fejn jistgħu anke nies għas-swieq tal-iskjavi. Tul iż-żmien kien hemm diversi razziji, anke razziji kbar. L-ikbar waħda qabel l-1551 kienet fl-1429 meta nafu li saret ħsara kbira f'Għawdex. Però din il-ħsara ma tantx kienet ta' effett fit-tul, tantu hekk illi ftit wara il-popolazzjoni reġgħet bdiet tikber u Għawdex jiġi ħadet ir-roħ. Daqs tal-1551 ma kien hawn qatt ebda attakk, ebda assedju.
L-assedju ta' Għawdex ma kienx opra ta' ħallelin jew pirati negozjanti. Kienet azzjoni ta' qawwa militari, forza dominanti, imperu kontra ieħor. L-assedju ta' Għawdex kien frott ta' movimenti politiċi fil-Mediterran u xpruna aktar tensjonijiet li komplew jikbu l-istorja tal-Baħar Nofsani kif nafu għallum. L-assedju tal-1550 kien ilu ħafna jinħema. Daka is-seklu 16, diversi qawwiet Ewropej kienu bdew jattakkaw u jokkupaw diversi bliet fuq il-kosta Afrikana. L-għandu x'jaqsam ma' dan l-assedju hija meta fl-1535 Karlu V l-Imperatur attakka u rnexxielu jirbaħ wieħed mill-iktar postijiet strateġiki li jinsab fit-Tunisija, il-port ta' Maħdija u ċ-ċittadella tiegħu. Iċ-ċittadella ta' Maħdija għandha l-isem ta' Afrika u din iċ-ċittadella ta' Afrika kienet waħda mill-isbaħ mill-iktar kbar u anke mill-iktar fortifikati tajjeb fil-Mediterran. Għaldaqstant, l-Ottomani bdew bil-mod il-mod jgħidu isma' dawna kien ħalluhom weħedhom sejrin jaħdulna kollox. U għalhekk bdiet din il-ġlieda biex jirbħu dawn il-postijiet. Dragut kien ilu li tefajneħ propju fuq Maħdija. U darba minnhom propju fil-frar tal-1550 kien għamel attakk b'sorpriża u rnexxielu jirbaħ kemm il-port ta' Maħdija kif ukoll iċ-ċittadella tagħha Afrika. Peress li kien jaf li Afrika kien post verament miżmum tajjeb, fortizza kbira qawwija, x'għamel iddeċieda li r-rikkezzi tiegħu kollha, rikkezzi li kien jirbaħ meta jagħmel nżuf postijiet oħrajn, ipoġġihom għas-sod propju fil-belt ta' ċittadella ta' Maħdija fl-Afrika. U hekk għamel, il-forzi Ewropej iddeċidew li ma jistax ikun illi dan il-post jibqa' fidejn l-Ottomani. U għalhekk l-Ispanjoli, l-Isqallin u anke l-Kavallieri ta' Malta għaqdu flotta flimkien biex jagħmlu assedju fuq Maħdija u Afrika. U fil-fatt bejn Ġunju u Settembru sar dan l-assedju kbir ħafna fuq il-post tiċ-ċittadella tal-Afrika. Fl-10 ta' Settembru, fl-aħħar il-forzi Ewropej irnexxielhom u daħlu u rebħu Afrika. U hawnhekk sabu t-teżori kollha kemm huma illi Dragut tul is-snin kien rebaħ minn postijiet u minn bċejjex tal-baħar li kien ħa taħt idejh u tilef kollox. Minn hemm tibda l-vendetta ta' Dragut fuq l-ordni u l-alleati tagħha. L-ordni kienet taf li ġej żmien ta' gwerra u dan insibuh anke jekk mhux b'mod estensiv għall-aħħar dokumentat fl-Arkivi Notarili ta' Malta. Prattikament li hu interessanti li nsibu ġewwa l-Arkivi Notarili huma dokumenti li jmorru ftit xhur qabel ma sar dan l-attakk, ma saret din l-inkurżjoni. U dan huwa dokument miktub tajjeb minn notar Bartolomeo Selvaġi de Villa li kien ukoll skriba ġewwa il-Magna Curia Castellanija. U propju da qed jirrekordja ħanajdulu hekk għal posterità ordni illi ħareġ il-Gran Mastru f'April tal-1551. Issa aħna nafu illi dan il-ħbiet sar f'Lulju tal-1551 u x'qed jgħidilna dan id-dokument qed joħroġ l-istruzzjonijiet illi il-Gran Mastru qed jingħata għalfejn qed jgħidilna il għaliex propju huwa żmien fejn hawn għajdut tajjeb illi ġejja l-gwerra, illi l-għadu ħajaħbat għalina. U propju inti malli taqra dik il-frażi iddaħlek f'dan l-ispirtu, f'din il-biża li kienet taħkem u allura joħorġu dal-kundizzjonijiet fosthom illi l-iskjavi jridu jinġabru fil-għaxija, illi daw kollha li jbijaw il-prodotti tagħhom ukoll iridu jagħmluhom b'ċertu mod. Allura għandek ħafna informazzjoni propju x'kien jiġri f'dan iż-żmien meta aħna il-Maltin qed jibiżaw minn dan il-ħbit tajjeb tal-għadu tagħhom u dan huwa dokument importanti ħafna. Il-Maltin qegħdin jibżgħu mill-għadu, imma minn min eżatt?
Il-protagonist ewlieni naturalment kien is-Sultan Sulejman il-Magnifiku, il-Kbir. Dana kien propju daka illi keċċa il-kavallieri mir-Rodi, kien fi żmienu li sar l-assedju ta' Għawdex u anke ikunu illi bat il-flotta fl-assedju l-Kbir ta' Malta fl-1565. Wieħed min-nies li dejjem jidħlu f'dawn għat-tieni protagonist imma li għal l-assedju ta' Għawdex huwa l-Gvirnet huwa Turgut Reis, illi magħruf fl-istorja bħala Dragut, illi anke huwa msejjaħ bħala is-sejf tal-Iżlam, għax kien dak l-iktar tħabat biex kabbar u jxerret l-Iżlam fil-Mediterran. Dan ta' 12 sena kien ġajaf juża il-kanuni u kellu karriera militari mill-aqwa. Kien ikkonsidrat bħala l-aħjar bombardier u anke bħala strateġist biex imexxi flotta waqt attakk. Nistgħu ngħidu li kienu jgħiru għalih u s-Sultan Sulejman ma tantx kien ħares lih sabiħ, imma kienu jafu li huwa baħri mill-aqwa u għall-erf u għall-kapaċitajiet li kellu ma kien iħabbata ħadd miegħu. Tant ma kinux jaraw għajn majn li biex Dragut ġab il-barka ta' Sulejman biex jiġbor flotta biex bija jattakka lil Malta u eventwalment imbagħad dara l-Għawdex kellu jxaħħam lin-nies ta' madwar is-Sultan. Protagonist ieħor kien Yusuf Sinan Pasha. Dana kien l-ammiral fil-fatt fl-1550 tal-flotta Ottomanna fil-Mediterran. Kien ikkonsidrat bħala strateġist mill-aqwa u għalkemm Dragut jista' jkun li kien kapaċi iktar minnu, però Sulejman il-Kbir lilu kien jafda u lilu fil-fatt qiegħed bħala kap tal-flotta li kellha tattakka il-kavallieri biex tkeċċihom minn Malta, minn Għawdex u minn Tripoli. Protagonist ieħor kien wara Għawdex din ta' ħaġa importanza kien Kambil Bey. Dan kien il-kap tal-artillerija u kienu li jiddeċieda li armaw żewġ batteriji kontra ċ-ċittadella f'Għawdex, kienu lu għażel il-post u kienu li talla 9 kanuni kbar biex jattakkaw iċ-ċittadella. Meta f'Lulju tal-1550 it-Torok iddeċidew li jattakkaw il-kastell huma armaw żewġ batteriji. Waħda fl-akwati tal-parroċċja ta' San Ġorġ u l-oħra fl-akwati fejn illum hemm il-kunvent tal-Patrijiet Franċiskani. Ir-raġuni jew raġunijiet wara din l-għażla id-deċiżjoni tat-Torok kienu tista' tgħid tnejn. L-ewwel qabel kollox il-ħitan tal-kastell fuq in-naħa tan-nofsinhar kienu ferm aktar baxxi minn dawk li kien hemm fuq in-naħa tat-tramuntana. Ir-raġuni l-oħra għaliex attakkaw min-naħa tan-nofsinhar kienet għaliex l-akwati li nħawi tar-Rabat, l-akwati tal-parroċċja ta' San Ġorġ kif ukoll l-akwati tal-kunvent tal-Patrijiet Franċiskani kienu qegħdin jinsabu pjuttost filgħoli. Meta mqabblin mal-ewwel tal-kastell jinsabu pjuttost filgħoli u għaldaqstant kienu joffru post vantaġġuż minn fejn wieħed seta' jattakka l-ħitan tal-kastell. Kien hemm ukoll Salah Reis. Salah Reis, ammiral ieħor illi kien responsabbli bħala strateġist mill-movimenti tal-flotta u għalhekk naturalment kienu illi jagħti l-ordnijiet lill-kaptani tal-flotta fejn imorru u fejn ma jmorrux. Kienu naturalment illi tom l-ordni biex jinżlu Għawdex biex jiġu Għawdex u hemmhekk isir l-attakk. B'dawn l-ismijiet, b'dawn il-mexxejja, l-azzjoni militari kienet parti minn strateġija sħiħa, robusta u maħsuba tajjeb. Tant li ma ġewx lejn art nabqoxra waħda tal-baħar jew tnejn. Il-flotta illi ġiet Malta u Għawdex inġabret lilin mill-belt ta' Preveza, in-naħa ta' Lepanto, ġewwa l-Greċja tal-lum, minn hemm salpat l-Messina, minn Messina għal Awgusta fejn ukoll sar attakk, imbagħad minn Awgusta għal Malta, għal Għawdex u għal Tripoli. Kienet flotta kbira ħafna, 145 biċċa tal-baħar, fosthom żewġ galjuni kbar. Aktarx wieħed mill-galjuni kien propju ta' Sulejman innifsu.
kienu jgħoddu fi kliem ieħor ma' 12,000 ruħ. Parti konsiderevoli minnhom ikunu ġannizzari, l-aktar ġellieda elit tal-Ottomani. Tassew ħarġu armati biex mnejn jgħaddu jirbħu. L-assedju nnifsu fi ħafna paġni u faċċati dolorużi. Uħud fihom dulur imħallat maqlubija u patriottiżmu. Oħrajn fihom dulur imtaqqal ferm aktar biħil ta' tradimenti. Tħares minn fejn tħares però is-sejf ta' dulur nifet lil Għawdex u lil niesu bl-ħniena. Qafsa ta' qar kbira f'din l-istorja tal-assedju ta' Għawdex huwa it-tradimenti li saru mill-awtoritajiet kontra l-Għawċin. L-ewwel tradiment sar fil-Kunsill tal-Ordni. Meta l-Kunsill ġie marraf li sejjer ikun hemm dan l-attakk fuq il-Gżejjer Maltin u fuq Tripli, ħasbu biex jitolbu l-għajnuna l-Viċi Re ta' Sqallija. Malfejn biex jibatilhom kontingent għal Tripli. U fil-fatt irnexxielu l-Viċi Re jiġbor xi 600 merċenarju biex bagħthom jiddefendu l-Tripli imma mhux il-Għawdex. It-tieni tradiment sar mill-Grammastru Juan de Homedes. Għalli de Homedes ma pruvax jgħin il-Għawċin b'ebda mod. Pereżempju, biex jibatilhom bombardiera. Kien jaf li fiċ-ċittadella ta' Għawdex bombardier wieħed biss kien hemm. Imma iktar u iktar minn hekk. Meta l-irġiel Għawċin dew jibgħatu n-nisa u t-tfal tagħhom biex iħarsuhom ġewwa s-swar tal-Birgu, il-Grammastru ordna illi ma jħallux il-Għawċin jinżlu l-Birgu. Anzi qalilhom jekk tippruvaw tinżlu l-art jien narraqkom. U dan imsiekel kellhom jerġgħu lura lejn Għawdex minn fejn imbagħad ittieħdu skjavi. Bl-istess mod, l-Għawċin ma setgħux ikunu ferħanin wisq bil-Gvernatur Galatjan de Sesse. Għax minkejja li kien jaf li kellu 700 truħ tad-dejma lesti jiddefendu lil Għawdex u minkejja li kien magħruf għal qlubija tiegħu meta ma kkwistax l-għajnuna minn Malta, għata qalbu u għamel ftit li xejn. U hekk beda l-assedju. Ma tbeġbix tal-jum fuq l-orizzont ta' madwar Malta u Għawdex dieħla il-flotta tal-Ottomani. 145 biċċa tal-baħar jew aħjar 145 biċċa tal-gwerra. Il-Grammastru Juan de Homedes issa dak il-ħin kien għadu manki rid jemmen kważi li l-attakk kien ġej fuq Malta mhux fuq Tripli, seta' jilbaħ din id-dera minn fuq il-Forti Sant'Angelo. Bil-mod il-mod, ix-xefaq bjat kollu kemm hu. Bjat bil-qluħ ta' dawna il-145 biċċa. Dawn resqulu lejn Marsa Mxett u nfirxu mal-kosta ta' Malta sa San Pawl il-Baħar. Minejn bdew niżlin in-nies l-art biex jaħżnu l-ilma u l-ikel u jarmaw il-batteriji tagħhom fuq l-olja xeberras biex jattakkaw lil Sant'Angelo u l-Birgu. Sa dan it-tant ukoll dew itellew il-kanun il-kbar fuq l-olja xeberras. Għax il-ħsieb kien li jattakkaw il-Birgu. Però x'ġara? Ġara illi Dragut u Sinan Pasha, illi kif għedna kien il-kap kmandant ta' din l-armata, ma qablux fuq il-qawwa tal-fortifikazzjonijiet tal Sant'Angelo u l-Birgu. U għalhekk diskutew bejniethom biex ma ngħidx illatikaw bejniethom jekk kienx jaqbel li jagħmlu attakk li kien jieħdulhom diversi ġranet. Tellaw niżel, Dragut trid jattakka, Sinan Pasha ma rridx u għaddit tiegħu. Għax kien qed jikkmanda u fil-fatt sal-ħadd fil-għaxija bdew jerġgħu jiżarmaw. Il-kavallieri fil-Birgu ħadu nifs li l-attakk kien ġie sospiż, iżda ndunaw li dan kien ifisser għawġ kbira għall-imdina.
Nicolas Duran de Villaganon u sħabu jitilqu bil-lejl fuq kemm ħmir sabu biex jgħinu lir-reżistenza fl-imdina. Hemm waslu sbieħ it-tnejn filgħodu u ħejjew żewġ strataġemmi kif jistgħu jirbħu l-battalja. L-ewwel strataġemma kienet illi ħoloq ittra falsa bat il xi ħadd biex jidħol bija minn naħa ta' Marsamxet biex tinqabad mill-Ottomani jieħdu għal Sinan Pasha li fiha kien hemm illi Andrea Doria l-ammiral tal-flotta ta' Ġenova kien lest illi jiġi hawn Malta biex jgħin għat-tkeċċija tal-Ottomani. Di ġendithom. Fl-istess ħin ġewwa l-imdina huwa tella lin-nies kollha ħafna bdiewa l-iktar li kienu dawna li kienu ġew mill-ħruq tal-qrib illi kienu daħlu l-imdina għal-ken tas-swar tagħha. Tellaħħom kollha fuq is-swar jgħidu kemm għandu saħħa u skont tradizzjoni tella anka statwa ta' Santa Agata illi hija l-patruna ta' Malta biex it-torok jaħsbu kemm l-imdina hemm nies. U l-istrateġemmi it-tnejn donnom kellhom suċċess mixtieq. Il għaliex kważi kienu għadhom jaslu bil-kanuni minn San Pawlu l-Baħar għall-imdina tard ħafna filgħaxija it-tnejn kienu għadhom jiġifieri kif armaw it-tiet deċiżjoni illi il-kanuni jaħduhom lura. Is-sinjal kien sparar ta' kanuni mill-flotta San Pawlu l-Baħar u ħadd ma rid jemmen il-għajneh. Bdew iżarmaw kollox mill-ġdid jieħdu kollox lejn il-flotta f'San Pawlu l-Baħar. Sa tard fil-għaxija it-tnejn u t-tlieta kienu bdew żarmaw kull ma kienu armaw barra mis-swar tal-imdina. Il-Kunsill tal-Ordni u magħhom il-Gran Mastru Juan de Homedes ħasbu li issa sejrin iżlu kollox fil-flotta u jisalpaw lejn Tripli li kienet ir-raġuni ewlenija ta' din il-kampanja militari. Imma mhux hekk kien. Għaliex it-tlieta fl-għaxija stess dawna il-bċejjeċ tal-Baħar Ottomani dew deħlin il-port tal-Imġar. Bħas-soltu l-ewwel jimlew l-ilma imbagħad jaraw x'ħajsir l-għada sakemm jirċievu l-ordnijiet mingħand Sinan Pasha. U minn hawn tibda l-passjoni tal-gżira u n-nies ta' Għawdex. Ma tbeġbix tal-jum der ċar li l-Ottomani sejrin jattakkaw Għawdex. Il għaliex dew iniżlu ħafna nies l-art. Mhux l-armamenti, il għaliex bħas-soltu Dragut u Sinan Pasha ma qablux dwar il-qawwa taċ-ċittadella ta' Għawdex. Biex taqgħad meta kienu ġa qegħdin jagħmlu di diskussjoni inqabad Paolo de Nas. Dan kien wieħed mill-ġurati ta' Għawdex li kien offra ruħu biex imur jitlob l-għajnuna lill-Gran Mastru. U ġew lura minn Malta inqabad fil-Fliegu. Meta der quddiem Sinan Pasha waqallu kemm iċ-ċittadella hija armata, kemm hemm armamenti, kemm hemm nies li jiġġieldu biex minn għalih jikkonvinċih ma jattakkax. Però Dragut kien jaf aħjar minnu. Kien jaf li daka mhux qed jgħid il-verità. U għalhekk fl-aħħar kien deċiż li Dragut u Sinan Pasha jibdew attakk fuq iċ-ċittadella ta' Għawdex. Filgħodu nqelet diskussjoni oħra tid-darba ma' Kembil Bey li kien il-kap tal-artillerija. Kien hemm min irid italla biss 3 kanuni biex jattakkaw iċ-ċittadella ma' Kembil Bey qalilhom le ikonna intellew 9 kanuni. Sa dan it-tant niżlu ħafna nies l-art, ħafna skjavi, fosthom xi 300 Malti li kienu qabdu mill-Indani mill-Inħawi ta' Ħal-Qormi kif ukoll 300 jew iktar li kienu nqabdu fil-belt ta' Awgusta li kien attakkata qabel ġew Malta.
U dawna bdew iġorru tistgħu taħsbu x'traqat kien hemm dak iż-żmien dawn l-kanuni kbar mill-imġar lejn in-naħa taċ-ċittadella. B'kollox ġisa kanuni. U hekk l-Ottomanni bin-nies u l-iskjavi tagħhom għaddew il-lejl tal-ħamis jarmaw il-batteriji bil-kanuni ħdejn Putirjal li għadu jżomm l-isem sal-lum bejn salib it-toroq tat-Tiġrija u Pjazza San Franġisk. U ħdejn il-Knisja ta' San Ġorġ li bejna u bejn il-ħitan tal-fortifikazzjoni ma kien hemm ebda bini. Il-mument tal-prova issa kien verament wasal. Bil-ġdid, ma tbeġbix tal-jum, id-9 kanuni armati fil-batterija jibdew jisparaw kontra ċ-ċittadella. U żgur illi sa tmiem il-ġurnata il-parti t'isfel tas-swar kienet bdiet iċċiedi. Il-parti t'isfel eventwalment qatt ma reġgħet inbniet. U kienet tiġi b'wieħed ieħor lilien mill-fost taċ-ċittadella tal-lum. Imma s-swar tan-naħa ta' ġewwa beqgħu sodi. U ma tmiem il-jum il-bombardamenti spiċċaw jistrieħu matul il-lejl biex jerġgħu jibdew l-għada. Kien il-jum li feħa u dissaj jibda l-ikbar disgrazzja fl-istorja tiegħu. Filgħodu komplew jisparaw il-kanuni u sadattant ta' min jgħid illi fiċ-ċittadella kien hemm biss kavallier Ingliż li kien kapaċi jispara kanuni kbar. Meta dan eventwalment intlaqat ma kienx hemm iktar x'tagħmel. Kien għalxejn illi madwar 700 awċi offrew il-gvernatur li kienu lesti jiġġieldu huma wkoll. Il-gvernatur qabdu paniku kbir u għamel ħaġa illi ma kienx tixraq xejn lil kavallier tal-Ordni ta' San Ġwan. Iddeċieda illi jitlob armistizzju. X'ġara laqqa n-nies importanti taċ-ċittadella u dawna x'inurihom illi kien kollox mitluf iddeċidew li jitorbu dan l-armistizzju. U għal din ir-raġuni għażlu il-patri Bartolomeo Bonavia Agostinjan li kien fiċ-ċittadella flimkien man-nies l-oħra biex bil-lejl bejn is-sibt u l-ħadd iniżluh bil-ħbula minn fuq is-swar ħalli jmur jiddiskuti ma' Sinan Paxa l-iktar peress li kien il-kmandant kif se jsir dan l-armistizzju. Mill-ġraja tal-assedju ta' Għawdex nafu b'numru ta' nies li jingħad li jiddendlu mis-swara għal isfel minn fuq in-naħa tat-Tramuntana li tħares lejn ix-xaqlibiet ta' Marsalforn u ż-Żebbuġ li allura aktarx li ddendlu u ħarbu f'dawn il-ġranet waqt il-ħbit. Imma kif seta' jkun dan? Giacomo Bosio li kien l-istoriku tal-Kavallieri ta' San Ġwan u li mill-1588 sal-1633 tagħna diversi dokumenti fuq l-ordni jagħmel referenza għal kastru medjevali u jgħid li uħud midjar li kienu fuq ġewwa tas-sur kellhom it-twieqi tagħhom imqattejn ġoswar. Aħna meta armajna l-scaffolding fil-fatt ġejna wiċċ imwiċċ ma' twieqi li kienu ġew mbarrati, ġifieri dak ism laqas kienu għadhom jinqraw anki għaliex kienu waqattajn, eċetera, eċetera. U aħna rġajna mhux ftaħnihom kompletament għax ma stajniex għax il-ġurnatu ma mirdumin u jiġu taħt il-livell tal-passaġġi li hemm fuq ġewwa taċ-ċittadella. Imma irtirajna ftit dak il-ġebel il ġewwa biex il-perimetru ta' dawn it-twieqi ikun jista' jerġa' jinqara. Huwa faċli u kien ħallu l-immaġinazzjoni tiġribina faċli nimmaġinaw lil dak it-300 tawċli li huma jingħatu mad-dokumentat li ħarbu mis-swar minn ġoswar taċ-ċittadella kalaw lilhom infushom mit-twieqi jaħarbu proprju minn dawn it-twieqi. 30 sena wara din il-ġrajja, l-istoriku tal-ordni Giacomo Bosio jitkellem mal-Awċin li jgħixu din il-ġrajja u jikteb: dicono e raccontano ancora oggi i vecchi gozitani con grande passione della rovina della patria loro. Ridu jiġġieldu l-Awċin, imma min imexxihom ma ħallihomx. Kif beda jisbaħ, infetħu l-bibien taċ-ċittadella. Kif kien miftijem
il-lejl ta' qabel bejn Sinan Paxa u Patri Bartolomeo Bonavija. Għall-ewwel it-torok ma baqaħlux għaliex għax beżgħu. U minħabba fekk kellu jmur l-istess Patri Bonavija jgħidulhom jistgħu jidħlu. Ma li daħlu beda it-tfarrik, beda s-serq, beda l-qtil. U għaldaqstant bil-mod il-mod bdew jiġbru n-nies grupp jorbtuhom bil-ħbula jew bil-ktajjen biex ikunu lesti ħalli jġorruhom lejn il-port tal-imġar u jgħabbuhom fuq ix-xwieni. Wieħed biss illi jirreżista, Bernardo Deopuo, illi tiftek l-istorja qatel il-mara u t-tfal tiegħu imma baqa' jerżisti sal-mewt. L-Ottomani mbagħad daħlu fil-Knisja tal-Matriċi ta' Għawdex, serqu kull ma kienu jistgħu jieħdu u daka li ma setgħux jieħdu magħhom taw ħin-nar biex ħarlu propju ċittadella f'rovina sħiħa. Sa fil-għaxija kienu ġarrew ħafna min-nies. Fl-assietu tal-1550 il-kastell u r-Rabat kienu differenti ferm minn dak li naraw illum. Ħanibdew mill-kastell. Il-kastell kien ikbar, kellu firxa ikbar minn dak taċ-ċittadella tal-lum. Fl-istess waqt kien hemm inqas distanza bejn il-bini tar-Rabat u kif ukoll il-ħitan tal-kastell. Biex niftehmu dak li llum huma Pjazza it-Tokyo, Pjazza Indipendenza, kif ukoll Pjazza Savina, dak iż-żmien tista' tgħid ma kinux jeżistu, imma kienu mimlijin jew meħudin il-parti kbira tagħhom kienet meħuda mill-bini. Għaldaqstant il-ħitan li kien jinsabu tista' tgħid fuq id-dawra fuq il-quċċata ta' din l-olja fuq in-naħa tal-tramuntana kienu ferm aktar għoljin għaliex kien hemm irdum iktar għoli li kien espost. Mentri fuq in-naħa tan-nofsinhar, ġifieri n-naħa tar-Rabat l-antik, il-ħitan kienu ferm iktar baxxi propju għaliex hemmhekk l-art il-blat kien iktar baxx. Il-ħitan tal-kastell fl-1550 ma kinux ħitan li kienu maħsubin biex jirreżistu ġlieda taqbida li tinvolvi il-polvli, l-armi il-polvli tal-kastell kanuni. Il-fatt dawn kienu ħitan ta' natura medjevali. Ħitan ta' natura medjevali nifhmu li kienu ħitan pjuttost għoljin, tista' tgħid ħoxnin, xi ftit jew iż, però illi ma kinux ħoxnin biżżejjed illi jifilħu id-daqqiet tal-balal tal-kanuni. Fl-istess ħin dal-ħitan ma kellhomx biżżejjed spazji fuq il-parapett tagħhom fuq in-naħa ta' fuq tagħhom minn fejn hemmhekk setgħu jintramaw batteriji ta' ċertu saħħa tal-kanuni. Għaldaqstant dan il-ħitan qatt ma setgħu jirreżistu u jiġġieldu kontra il-batteriji tat-torok illi intramaw propju għal dan l-assedju. U hekk ġiet il-logħba ta' minnu barra minnu ġewwa. Min kellu jiddendel mis-swar u jaħrab sissa jew telaq jew tilef l-opportunità ta' ħajtu. Kull xrara ta' tama issa ebed. Dak li tant beżgħu minnu l-għawċin kien qiegħed iseħħ quddiem għajnejhom. Anzi, kienu għadhom iridu verament jitalmu kemm kienu qliel l-Ottomani. Il-ftehim ma' Patri Bonavija kien illi jeħilsu 40 mill-gbarat ta' Għawdex. U meta ġew biex jiftehmu fuq dawn il-gbarat, Dragut qalilhom u miegħu ovvjament qabel Sinan Paxa f'dil ħaġa qablu. Għallu meta aħna tkellimna fuq gbarat u konniex qegħdin nifhmu fuq sinjuri, imma qegħdin nifhmu fuq nies kbar fl-età. U għalhekk minflok ma ħallew il-gbarat ta' Għawdex li kienu ġa lesti bil-bagalji kbar tagħhom, bil-teżori li kellhom biex jitilqu, dawk niżluhom fuq ix-xwieni b'kollox u minflok Għawdex ħallew 40 xieħ Akka. U dina kienet kontra l-ftehim u l-armistizi u qalulu ċaru tont lil Sinan Paxa u ma qalulhom jiena hekk kelli f'moħħi u hekk isir. Komplew jabbu, komplew jimlew l-ilma
u bdew isalpaw. Sal-ħamis filgħodu 30 ta' Lulju il-port tal-Imġar kien vojt għaliex il-flotta kienet telqet biex tattakka il-Tripli. Dawk li ridu jipproteġu lil Tripli għaskapitu ta' Għawdex ħadu risposta tagħhom għaliex wara r-rovina ta' Għawdex il-Kavallieri ta' Malta fi Tripli ġarbu l-istess destin fl-14 ta' Awwissu, ġimagħtejn wara. L-effetti tal-assedju kienu devastanti. Devastanti fuq in-nies, devastanti fuq l-infrastruttura agrikola, kummerċjali, soċjali u reliġjuża. Devastanti anki fuq l-ordni li avolja ma ddefendiċ lil Għawdex kif kien jixraqlu xorta kellha l-bżonn ta' Għawdex b'saħħtu. Ħafna kienu t-talimiet li setgħu ħarġu mill-assedju, iżda it-triq għal fejqan kienet waħda b'ħafna kawtela. Qabel xejn, jekk l-assedju fuq Għawdex kien spiċċa, l-istorja għal eluf ta' Għawdxin ma spiċċax, għax dawn sabu ruħhom ħajibdew jgħixu ħajja ġdida fil-Jasar. Meta l-flotta telqet minn Għawdex, l-ewwel ma marret kienet Taġura. Taġura kien hemm fortizza propju tal-Ottomanni li tiġi madwar 23 km l-bogħod fil-Lvant ta' Tripli. U hemmhekk niżlu nafu dan huwa dokumentat, niżlu niżlu numru konsiderevoli ta' skjavi Għawdxin. U nbieħu hemmhekk. Issa teżisti tradizzjoni li xħud minn dawn l-iskjavi minn Taġura ittieħdu xi 60 km l-isfel lejn post li jismu Tarħuna. Tarħuna hemm oasi enormi kbira. U hemmhekk Tarħuna kien hemm ħafna chieftains, ħafna kapijiet li kellhom eli kbar. U għalhekk l-ewwel skjavi Għawdxin aktar spiċċaw hemm. Din mhix dokumentata ħlief b'mod orali, imma hija tradizzjoni orali li tmur lura ħafna u ħafna snin. Però bla dubju ta' xejn, il-maġġoranza ta' l-skjavi Għawdxin marru u ttieħdu Kostantinopli, il-belt kapitali tal-Imperu Ottoman. Fuq din hemm dokumentazzjonijiet kbar ta' Għawdxin illi kienu hemmhekk. Fost dawn kien hemm 9 qassisin u patri. Kien hemm Niccolò Castelletti, l-arċipritt tal-Matriċi ta' Għawdex, il-Katedral tal-lum li dan miet fil-Jasar, u Don Lorenzo de Apapis, il-kappillan tal-parroċċa ta' San George li kienu ukoll notar. Dan irnexxielu jifdililu nnifsu mill-Jasar wara sentejn. Ġie lura Għawdex u reġa' beda jaħdem ta' notar. U propja mill-atti notarili tiegħu li għandna tarif dwar x'kienu jagħmlu ħafna mill-Għawdxin illi spiċċaw skjavi Kostantinopli u li mietu hemmhekk. Ma kienx faċli illi Għawdex jistejqer minn traċedja kbira bħal din. Għal diversi xhur ma nafux kemm Għawdex kien kompletament abbandonat. Imma mbagħad dawk il-500 truħ li kienu ħarbu meta ddendlu mas-swar u oħrajn li kienu ħarbu qabel l-insqallija bdew jirritornaw lura biex ikunu jistgħu jieħdu l-proprjetà u r-raba li kien tagħhom jew ta' dawk li jiġu minnhom u li kienu spiċċaw fil-Jasar. U dan kien l-ewwel grupp li ġej joqgħod Għawdex. U l-istorja ta' qsim il-qalb għall-Għawdxin komplet meta il-Papa Ġulju III għamel ġublew li permezz tiegħu wieħed jirbaħ indulġenza jekk jgħin finanzjarjament biex jinfdew l-Għawdxin mill-Jasar. Dan id-dokument huwa importanti għaliex juri biċ-ċar l-isforz pjuttost fuq livell biex ngħidu hekk ta' komunitajiet, il-parroċċi ta' dak iż-żmien, għamlu l-sforz biex jinġabru flus għal dan ir-riskatt tal-iskjavi fuq livell parrokjali. Kienu għamlu kaxxa f'kull knisja parrokjali ta' dak iż-żmien u permezz tal-breve mill-Papa Ġulju III l-isqof ta' dak iż-żmien Domenico Kubelles kien ordnat jesekwixxi din il-breve jisimha Pro Redentione Captivorum Pro Insula Gaudisi. Dawn il-kaxxi damu hemm
sas-sena ta' wara fejn għandna dokumentazzjoni wkoll tal-ammonti ta' flus kif kienu nġabru għal dan il-riskatt. Sfortunatament mill-indikazzjoni li għandna skont kif jixked id-dokument, il-flus, l-attentat biex jinġabru dal-flus ma kienx wieħed b'saħħtu ħafna u dak juri wkoll għadha finanzjarja xejn sabiħa tal-poplu Malti. Għaliex għalkemm kien hemm pjuttost ġabra kbira fil-naħa tal-Borgo tal-Kastrum, però il-ġbir ieħor anke fl-Imdina kienu wieħed minimu ħafna li ras għal parroċċa ma kienx jaqbeż iż-żewġ onzi mill-ġbir tal-kaxxi. Tantu hekk illi xi kaxxi baqgħu hemm anke għal sentejn sħaħ. Sakemm ma ġriet l-aħbar li seta' kien hemm ħbit ieħor għall-istess gżira u il-kaxxi tneħħew u nfetħu quddiem in-notar famuż ta' dak iż-żmien Brandano Caciaro. Oħrajn għalhekk kellhom jibqgħu fil-jasar kif juruna l-atti tal-kappillan notar minkejja li mill-jasar kien inħeles. Inħeles però malli ġie Malta wara ftit ta' żmien reġa' mar lura jagħti s-servizz tiegħu ġewwa Kostantinopli lil Maltin li kienu hemm. Fosthom pereżempju nsemmu it-testament ta' waħda ċerta donna il-mara ta' Antonio Rapa. Tajjeb, issa din mid-dera kienet diġà ġiet ħalset għal ħelsin tagħha, però ma nafux għaliex ma kienx qiegħda Malta. Jista' jkun li forsi ma setax tagħmel il-vjaġġ minħabba saħħa, però ħallitilna t-testament tagħha. U bħal din għandna ovvjament xhieda oħra ta' nies illi kienu qegħdin hemmhekk, għandna wkoll xhieda ta' nies illi propju kienu jiġu ma' xwieni tajjeb li kienu jġibu merkanzija minn dawn il-postijiet u bil-għan illi huma jġibu il-flus għal ħelsin tagħhom kienu malli jaslu Malta tajjeb jippruvaw mill-introjtu tagħhom iħallsu ovvjament lil sidhom jekk ma jagħmlux dan ikollhom jerġgħu jitilgħu fuq ix-xini u jerġgħu jmorru lura propju ma' dak ix-xini li tkun ġabithom hemmhekk. Ġifieri għandna ħafna informazzjoni li propju ittina x'kienu jagħmlu dan in-nies u f'dawn id-dokumenti wkoll għandna stejjer umani, stejjer ta' nies bħalna. Sa dan it-tant, l-ordni kellha diversi raġunijiet għalfejn ridet tara x'se jsir minn Għawdex li allura kien irfinat u imneżża mill-popolazzjoni. Ġara x'ġara, Għawdex ma setax jibqa' eri u abbandonat. L-ewwel qabel kollox Għawdex kien importanti ħafna għall-ordni, speċjalment dak iż-żminijiet fis-seklu 16, propju bħala sors ta' ikel. Għaliex il-Gżer Maltin nafu li huma żgħar il-produzzjoni limitata u għaldaqstant ma kienx jipproduċu biżżejjed għall-popolazzjoni. Speċjalment wara l-1530 meta jiġu l-kavallieri, jiġu diversi mijiet ta' nies mir-Rodi, jiġu nies oħra mal-ordni, allura l-popolazzjoni ta' Malta tiżdied b'mod sinifikanti u għaldaqstant kien hawn ħafna iktar ħluq xi mutmuwa. Malta weħda ma kienx biżżejjed biex titmal dan nies kollha. Għawdex allura kellu rwol importanti ħafna fil-ġenerazzjoni fil-produzzjoni tal-ikel. Fl-istess waqt, Għawdex kien importanti wkoll fil-skema tad-difiża ta' Gżer Maltin għaliex Għawdex qiegħed fuq in-naħa fuq ix-xaqliba tat-Tramuntana ta' Malta jew tal-Majestral ta' Malta. Issa dan huwa importanti għaliex f'dak iż-żminijiet in-navigazzjoni d-baħħir ħafna drabi kien tiddependi ħafna mill-kurrenti, mill-irjaħat propju waqt il-baħħir. U fil-fatt l-iktar rotta popolari li kienet fid-direzzjoni ta' Malta kienet propju tiġi min-naħa tat-Tramuntana tal-Majestral minħabba l-kurrenti minħabba l-irjaħat. U għaldaqstant Għawdex kien importanti ħafna sabiex wieħed ikollu post li jista' minn qabel jara min qiegħed jersaq lejn il-Gżer Maltin u jekk hemm teddida jilħaq jieħu azzjoni mill-ewwel. Fl-istess waqt Għawdex ma setax jitħalla mingħajr nies għal raġuni li jekk jitħalla mingħajr nies kien hemm il-possibilità li dan jaqa' fidejn l-għadu fidejn it-toroq u allura jintuża bħala bażi kontra Malta. U allura
Kien għalhekk importanti ħafna l-ordni illi jintroduċu ġibu numru ta' nies kemm mon Malta kif ukoll minn Sqallija propju ħalli popolazzjoni f'Għawdex, il-ħajja f'Għawdex tarġa' mill-ewwel tmur lura għar-ritmu tagħha fl-iqsar żmien possibbli. Ma ninsewx ukoll li bħalma ħafna mill-kummerċ ma' Sqallija kien isir permezz ta' Għawdex, hekk ukoll kull tip ta' komunikazzjoni. U dan ħareġ b'mod ċar anke fl-assedju l-kbir ta' Malta li matulu kien permezz ta' Għawdex li l-ordni kienet tikkomunika ma' Sqallija biex titlob u tirċievi l-għajnuna. Għalhekk naraw li bil-mod il-popolazzjoni f'Għawdex reġgħet bdiet tieħu sura. Għandna id-dokumenti wkoll il-volumi tan-nutar Tommaso Gauci, tan-nutar Federico Ciappara, daw kollha qed ituna dawl fuq is-soċjetà Għawċija kif irpiljat wara. Kemm minnhom kellhom kunjom Għawċi, tajjeb minn dawk li kienu qed jagħmlu l-kuntratti Għawdex. Hemm kunjomijiet Maltin li nafu li telqu minn hawnhekk biex jieħdu ħsieb il-proprjetajiet ta' nies Għawċin li kienu jiġu minnhom fuq ordni tal-Gran Mastru, tajjeb kemm minnhom minn daw mbagħad baqgħu hemmhekk, baqgħu Għawdex forzi, u propju l-arkivju notarili jagħtina din l-informazzjoni il għaliex in-nutar peress illi mhux bħallum ma kienx ikollu mod ta' identifikazzjoni oħra, irid jgħid illi dan il-persuna huwa persuna li jgħix ġo post partikolari u fil-Kastana dejjem jgħidu illi pereżempju dana huwa Malti però bħalissa hija residenti ġewwa Għawdex. Allura qed jixħtulna dawl anka fuq din il-migrazzjoni illi hemm minn Malta u l-Għawdex ma ninsewx illi l-kavallieri bdew jagħmlu ħafna konċessjonijiet anka jagħtu moratorja għal min kellu jħallas xi dejn jekk imur joqgħod Għawdex naħfirlek għal-issa li tħallas għal 4 snin pereżempju. Allura dawn kienu inċentivi li kienu qegħdin jixprunaw lil Maltin biex imorru Għawdex tajjeb ħalli b'xi mod jew ieħor Għawdex terġa' tieħu il-ħajja. Iżda jekk irridu nkunu onesti, l-akbar sforzi għar-riġenerazzjoni u ripopolazzjoni forsi ġew aktar mill-Knisja milli mill-istess ordni. L-ewwel għawmien veru tal-ħajja f'Għawdex wara l-assedju tal-1551 ġej min-naħa tal-Knisja u mhux min-naħa tal-Gran Mastru. Kien l-isqof Domenico Kubelles illi bat hawn assis ta' nies Għawċi Don Leonardo De Cace biex jerġa' jiftaħ il-matriċi. Rid jirranġaha, rid jara minn faħħaġib diversi affarijiet imma ġie. U l-ħajja f'Għawdex bil-qawmin tagħha jidhru mir-reġistru li dana l-arċipriet tal-matriċi beda jżomm. U għalhekk għandna l-ewwel aħbar kbira ħafna f'dan ir-reġistru meta nhar is-27 ta' Settembru tal-1554 għammet għall-ewwel darba f'Għawdex wara l-assedju. Ġifieri kienu għaddew iktar minn 3 snin. Imbagħad nhar il-25 ta' Diċembru tal-1556, ġifieri 4 snin u iktar wara l-assedju, sar l-ewwel tiġ f'Għawdex. Il-ħajja bdiet bil-mod il-mort tirkupra. Però skont l-istatistiċi li għandna li huma ta' min joqgħod fuqhom, statistiċi miżmuma mill-Knisja, jidher illi biex il-popolazzjoni ta' Għawdex reġgħet laħqet il-5,000 ruħ illi kien hemm ta' qabel assedju damu bejn 80 u 90 sena. Fil-waqt li l-ordni meddet pass jew 2 għar-ripopolazzjoni ta' Għawdex, mhux l-istess jista' jingħad għal bini mill-ġdid u tisħiħ tal-kastell. Wara l-assedju tal-1551 isiru ftit tiswijiet kemm jiġi funzjonabbli u daqshekk. Fil-fatt fi żmien ftit xhur, fi żmien sena sentejn, jinbnew żewġ fortizzi ġodda fil-port il-kbir li huma l-fortizza ta' San Tirmu u l-fortizza ta' San Mikiel, illum hija inkluża fil-fortifikazzjonijiet tal-Isla. Fl-istess ħin jibda wkoll ix-xogħol biex l-Isla tiġi imdawra biswar ġodda. Ovvjament jitkompla xogħol ta' tisħiħ ta' fortifikazzjonijiet kemm fuq il-ħitan tal-Birgu kif ukoll fuq il-ħitan ta' Sant'Angelo. Imbagħad meta jiġi l-assedju fl-1565 naraw li eżatt wara
l-ordni allura għandha priorità ġdida. Din id-darba hija li tibni belt ġdida, f'dal każ il-Belt Valletta, propju biex jekk jarġi jiġi assedju attakki ieħor l-ordni tkun lesta għalih u tilqa' tipproteġi l-nefisha u l-popolazzjoni kollha. Għal daqstant naraw li minkejja li l-assedju ta' Għawdex iseħħ fl-1551 kellna nistennew Għawdex kellu jistenna sal-bidu tas-seklu ieħor sal-1600 biex propju jibda x-xogħol fuq it-tisħiħ tal-ħitan jew il-bidi mill-ġdid li fortifikazzjoni tal-kastell. Dan seħħ wara li kien hemm numru ta' rapporti jittejja dak li forsi llum issa nreferu lih bħala master plan, rapport ġenerali tad-difiża tal-istrateġija tad-difiża tal-Gżira. Hawnhekk jidħol fix-xena Giovanni Rinaldini, l-enġinier tal-Ordni, li grazzi għad-disinji, pjanti u dokumentazzjoni tiegħu nistgħu nieħdu ħiel ta' kif evolva l-Kastell ta' Għawdex li allura beda joqrob aktar lejn iċ-ċittadella li nafu llum. Is-sitwazzjoni tibda tiċċaqlaq meta lejn l-aħħar tas-seklu 16 il-Gran Mastru jġib l-enġinier Italjan Rinaldini u biħsieb li jindirizza il-problema tad-difiża tal-Gżira ta' Għawdex. U fosthom Rinaldini fit-tieni rapport tiegħu jerġa' jaħares lejn iċ-ċittadella lejn il-Gran Castello bl-iskop li konvertija fortizza bil-bastjuni. Bażikament hija dik li naraw illum m'għandniex sfortunatament il-pjanti tiegħu li nistgħu nieħdu mir-rapporti u xi jgħid, però meta bdiet tinbena mbagħad ukoll taħt il-supervizjoni ta' l-enġinier Malti Vittorio Cassar tibda tieħu l-forma li naraw llum. Bażikament għandek reċint magħmul minn 3 bastjuni, proprja bastjun ċentrali u żewġ nofs bastjuni ngħidhom demi bastions u żewġ cavaliers. Cavaliers u torri li maħsub biex jikkontrolla d-torni. U l-foss ovvjament li kellu jitħaffer dik l-art barra mill-fortizza li ngħidula l-glassi, bit-Taljan ngħidula l-ospalto. Aktarx oriġinarjament id-ditx u l-glassi ma kellhomx dik li ngħidula strada koperta li naraw llum, il-covered way. Dik aktarx saret naqra iktar tard. Fil-fatt interessanti ħafna dik il-covered way għax hija waħda mill-ftit eżempji tal-ewwel tip ta' covered ways li kienu bnew f'Malta wkoll, jekk taraw il-pjanti tal-Floriana Lines huma tal-istess tip. Mbagħad lejn l-aħħar tas-seklu 17 u fil-bidu s-seklu 18 jibdew jibnuhom ngħidulu alla Vauban fis-sistema Franċiża. Ġifieri dik li hemm iċ-ċittadella hija interessanti ħafna xi hija waħda mill-ftit eżempji ta' qabel il-midja tal-inġiniera Franċiżi u l-ħsieb tagħhom. Il-bini mill-ġdid tal-kastell idu għaddej aktar minn 20 sena. Jibda madwar lejn is-sena 1600 u għandu iktar minn 20 sena sakemm jitlesta. Dan il-proġett nistgħu nqisuh bħala l-ikbar proġett infrastrutturali illi qatt seħħ fir-Rabat ta' Għawdex u mingħajr dubju wieħed mill-akbar proġetti infrastrutturali li qattrat il-Gżira ta' Għawdex. Parti mill-proġett ta' tisħiħ tal-kastell illum iċ-ċittadella kien propju illi apparti li jinbnew dawn il-ħitan kollha jinbena l-foss, dawk il-ħitan kollha li kien hemm mad-dawra inkluż il-glassi li wieħed isib anke mad-dawra, fl-istess ħin ukoll jitwaqqa parti mir-Rabat. Parti mid-djar li kont issib tar-Rabat jitwaqqgħu fil-fatt anki għandna korrispondenza bil-Gran Mastru u l-Gvernatur ta' Gżira u anki l-arkitett responsabbli mill-proġett, l-inġinier responsabbli mill-proġett, propri biex jitwaqqgħu numru ta' benijiet b'tali mod li dawk li llum huma Pjazza Indipendenza u kif ngħiduha nafuha t-tok kif ukoll Pjazza Savina prattikament inħolqu bħala parti minn dan il-proġett ta' rikostruzzjoni tal-kastell taċ-ċittadella. Fost dawn il-weġat kollha mill-assedju tal-1551 bdew ħerġin anke stejjer u ġrajiet b'doża ta' eroiżmu u patriottiżmu. Fost dawn tispikka l-istorja ta' Bernardo Deopuo li wara ħafna snin u għal ħafna snin ġiet mgħoddija b'leġġenda. Iżda l-ġraja ta' Bernardo Deopuo ġiet dokumentata minn kontemporanji stess li setgħu kienu jafuh jew semgħu l-istorja tiegħu mingħand min raba għajnejh. L-ewwel wieħed li jsemmi din il-ġraja huwa Nicolas Durand de Villagagnon. Danna meta kiteb 18-il xahar wara. Kif kien jaf? Kien Malta. Matul l-assedju kienu fil-fatt li mexxa n-nies li organizza il-difiża tal-Imdina fl-Lulju tal-1550. Naturalment sema b'din il-ġrajja u propju
Ftit wara kitiba u daħħala f'kitba tiegħu stampata Pariġi. Propju jumejn wara illi l-Ottomani telqu minn Għawdex, kien wasal Malta l-ambaxxatur ta' Franza fit-Turkija. U fost ma dan l-ambaxxatur kien hemm diversi xjenzati, fosthom wieħed Nicolas de Nicolai. Dan ukoll fi ktieb stampat Franza fl-1568 isemmi din il-ġrajja ta' Bernardo Deopuo. U il-qoddim anke l-istoriku tal-ordni mqabbad apposta mill-ordni biex jikteb l-istorja Giacomo Bosio, stampata fl-1602 mill-ġdid jerġa' jsemmi din il-ġrajja. Bernardo Deopuo kien soldato nel Gozo. L-istoriku tal-ordni Giacomo Bosio fl-1602 jgħid li kien misqallija. Jingħad li dan qabel ma ħareġ jiġġieled mal-Ottomani meta il-ħadd 26 ta' Lulju daħlu fiċ-ċittadella tela fil-kamra fejn kien hemm iż-żewġ uliedu bniet u martu u qatilhom għaliex ma rridx li jsiru skjavi tal-Ottomani. Imbagħad ħareġ jitqabad u miet eroj tal-patrija. Fl-1579 il-gvernatur Bernardo de Aldana ordna li mad-dar ta' fejn kien jgħix Deopuo titwaħħal l-irħama li ta' teħġieħ. Mid-dar ta' Deopuo fadal biss il-faċċata u din l-irħama li twaħlet allura inqas minn 30 sena wara li seħħet il-ġrajja. Din il-ġrajja wkoll xielet l-immaġinazzjoni, il-moħħ ta' l-aqwa essejist fid-dinja, anzi l-fundatur tal-esej fid-dinja, Michel de Montaigne. Kien jgħix fl-istess żminijiet u fil-fatt f'wieħed mill-esejs tiegħu huwa jdaħħal propju din il-ġrajja. Għaldaqstant dina anke ġewwa Franza, anke l-orri fil-bar ta' Franza dak iż-żmien kienu semmew dan il-fatt ta' dana is-soldat li għamel ħiltu waħdu biex jiddefendi xi ftit il-Għawdex. L-assedju tal-1551 kien ta' bilħaq ġrajja traġika fl-istorja tal-poplu Għawċi. U propju għaliex kienet daqshekk traġika, beqgħet fuq fomm il-poplu u fil-memorja kollettiva u folkloristika tiegħu. U forsi wkoll anki fit-toponomastika tal-gżira. Il-ġrajja ta' Bernardo Deopuo ġiet mgħoddija għal diversi sekli bħala leġġenda, anke jekk illum erġajna ssibna dokumentazzjoni li ssaħħaħ l-awtentiċità tagħha. Iżda mill-assedju ta' Għawdex fadal anke leġġendi, ħrejjef u diċeriji oħra. Waħda minn dawn il-leġġendi jew ħrejjef hija marbuta ma' ħaġret il-ħalfa. Daqsxejn tablata maqtuwa għalija weħda fil-baħar in-naħa ta' ħondoq ir-Rummien u ras il-Qala. Li kien ġaraw li Dragut kien diġà ipprova jattakka l-Għawdex f'razzija li seħħet fl-1544. U kien sofra l-mewt taħuħ li l-Għawċin biex ipattu ilu speċi ma tawħx il-ġisem mejjet tiegħu lura imma ħarquh u Dragut naturalment irrabja ħafna u baqa' żomm f'qalbu kważi dan is-sens ta' vendetta u rabja għall-Għawċin u għaw sejjer lura lejn Artu ħalef qrib din il-ġebla skont il-leġġenda illi jagħmel vendetta mill-Għawċin. U fil-fatt hekk seħħ fl-1551 meta ġie u kaxkar prattikament il-poplu Għawċi kollu fl-eżilju. Però il-ġebla tal-ħalfa għandha wkoll tifsira oħra li forsi hija aktar preċiża għaliex fuq din id-daqsxejn tablata tikber pjanta selvaġġa illi bil-Malti wkoll tissejjaħ ħalfa. Għalkemm illum din il-ġebla hija f'post imwarrab, f'dawk iż-żminijiet wieħed jifhem li għal raġunijiet ta' difiża din spiss kienet ta' punt ta' riferiment. Leġġenda oħra hija dik marbuta ma' ras in-Newwiela illi hija l-aktar parti mqaċċta l-barra fin-naħa t'isfel fin-nofsinhar tal-gżira fl-inħawi illi aħna nafuhom bħala ta' ċenċ. Qrib ukoll ta' Mġarr ix-Xini fejn tradizzjoni żomm ukoll illi meta Dragut attakka l-Għawdex u ħal il-Għawċin il-siera fl-1551 kien minn hemm propju li ġew imnewla għal fuq ix-xwieni biex jaħduhom lejn l-eżilju l-Għawċin wara l-assedju. Ma nafux kemm tista' tkun vera din il-ġrajja għalkemm huwa minnu li f'dawn l-inħawi seta'
laqsetaw lawċin li naturalment dragut ħajl sira ittieħdu għal fuq ix-xwieni. Din il-ġrajja ġiet immortalizzata fil-ballata tal-assedju ta' Għawdex illi kiteb il-poeta Awċi Anton Buttigieg illi kien ukoll President ta' Malta, illi f'din il-ballata jgħid fost l-oħrajn newwel il-post sar ras in-newwiela. Li jużguru illi fl-ilsien Arbi il-kelma newwiela tirreferi wkoll għal punta ta' fuq ta' Arix jew Sentinella. Dawn il-leġendi jiġu mhux biss mill-memorja kollettiva iżda minn nuqqas ta' dokumentazzjoni. Ma ninsewx li l-Ottomani mhux biss serqu lin-nies iżda ħallew ħerba minn kull ordni li kien hemm fil-post. Fejn imbagħad wieħed ma jibqax isib l-istorja miktuba, irid jirrakkunta u mar-rakkont orali wieħed jaf jinsa jew jaf iżejjen. Iżda forsi kif jgħid il-Malti, il-qasba ma ċċaqċaqx għal xejn u xi traċċi ta' verità u fatwalità ikun hemm ukoll. Hekk ġara lejn l-1844. It-tielet ġrajja jew aħjar diċerija biex ngħidu hekk illi xterdet jew xnija li xterdet fost l-Awċin meta fl-1844 taħt kma direzzjoni ta' Dun Vincenz Gatt xi ħaddiema tqabdu sabiex jaħdmu l-Elieqi taħt is-sur in-naħa li aħna l-Awċin nafuh bħala wara ta' Gedrin. U f'dawn l-Elieqi huma jagħmlu dan ix-xogħol anki s-sena ta' wara x'inkomplew jaħartu l-art, skoprew diversi irjus ta' skeletri u anki skeletri illi l-Awċin ħarġu jgħidu illi aktar x'kienu tat-torok illi sfaw vittmi tad-difiża tal-Awċin fl-assedju tal-1551. Għal darb'oħra kemm minna din il-ġrajja ma nafux, imma tixet għal kif l-assedju tal-1551 baqa' ħafna ħaj fil-memorja tal-poplu Awċi jekk illi assoċja miegħu diversi ġrajiet. Għal darb'oħra marbuta ma' kull ħrafa jew leġġenda xi naqra verità jkun hemm għaliex fl-inħawi għal diversi snin kienu wkoll jindifnu diversi Awċin. Allura jista' jkun li peress il-post kien post ta' oqbra dawn l-iskeletri fil-verità ma kinux tat-torok imma ta' Awċin stess. L-assedju ta' Għawdex, ġrajja li ġrat kważi 500 sena ilu. Din il-ġrajja hija qrib tagħna aktar milli wieħed jista' jaħseb mal-ewwel daqqatajn. L-Ingliżi għandhom espressjoni kważi qawl li tgħid all history is history of the present. Is-Sultan Saladin li miet 830 sena ilu kien gwerrier qalbini u l-lubija tiegħu xelet l-immaġinazzjoni tal-gwerrier Musulman matul il-ġenerazzjonijiet kollha sal-ġurnata tal-lum. Tantu hekk li kemm fi żmienu u kemm wara kien ispirazzjoni għal ġellied Musulman, għal gwerrier Musulman. Fil-tielet kruċjata meta ssielet ma' Richard the Lionheart 1192 il-lubija tiegħu baqgħet tissemma. Hekk ġara wara fis-ġenerazzjonijiet wara meta pereżempju Napoleon ħalla Malta u fil-1798 biex jinvadi l-Eġittu u l-ispirtu ta' Saladin kien fost dawk illi ippruvaw iżommu din l-invażjoni. Allura mhix ħaġa kbira li wieħed jaħseb li anke dawk illi ġew ma' Dragut u ma' Sinan Għawdex il-ġannissari tagħhom kienu wkoll ispirati minn dak illi laqqan fihom dan l-ispirtu ta' Saladin. Edejn, allura verament inġibu din l-istorja tal-1551 sa żmienna. All history is history of the present. B'dan f'moħħna, forsi l-aħħar rafsa ta' qalb tiġi meta wieħed jiftakar f'kemm il-100 sena għaddew u din il-ġrajja ġiet traskurata, skartata u minsija. Illum imdawlin minn tant dokumentazzjoni fosthom dokumentazzjoni riskoperta u minn sens ċiviku aktar għoli
Din it-tifkira tal-assedju ta' Għawdex u l-vittmi tiegħu hija sens ta' ġustizzja ma' Għawdex ma' ġrajjietu u ma' niesu. L-assedju ta' Għawdex tal-1551 kien probabbilment l-iktar episodju traġiku u katastrofiku fl-istorja ta' Malta. Għalija hija ħaġa kważi tal-mistħija li sakemm sar il-monument reċentement fiċ-Ċittadella u ħareġ il-ktib ta' Monsinjur Bezzina kien kważi intesa'. Ħaġa li ħallit marka enormi fl-istorja ta' Malta. Meta gżira sħiħa ġiet devastata, il-popolazzjoni kważi kollha xi 5,000 ruħ ġew miħuda fl-iskjavitu. In-nisa ġew stuprati, kull ma kien hemm x'tisraq ġie misruq. Dawn huma affarijiet ta' importanza kbira u ħallew sinjal qawwi fil-memorja. Huwa tajjeb li arġajna bdejna nikkunsidraw dan l-episodju bħala parti formativa mill-istorja tan-nazzjon. Din il-ġrajja tal-1551 ma kienetx mogħtija l-importanza tagħha. Jista' jkun li ma kienx mogħtija din l-importanza għaliex kif jgħid Joe Bezzina fil-ktib tiegħu stess, aħna l-istorja ma nozzuhiex, ma nfittxuhiex u ma nagħlmuhiex. U dejjem diġej xi ħaġa kera ħafna li l-istorja ma nfakkruhiex u ma nifhmuhiex, ma nippruvawx nifhmuha, ma nagħlmuhiex. Għax in-nazzjon bħal persuna għandu 5 linijiet. Jgħix fl-imgħoddej, fil-preżent, fil-ġejjieni, fl-immaġinarju u fl-etern. Issa jekk naħku waħda minn dawn il-5 linijiet li jagħmlu l-bniedem u jagħmlu n-nazzjon, ma jkunx hemm il-milja ta' ħajja vera. U min jaqata mill-passat tiegħu, min jaqata mill-jeru, ma jkunx jaf u x'inhu. Mela dejn il-ġrajja illi matul iż-żmien ma ħaditx l-importanza tagħha, hemm bżonn illi nifhmuha u nifhmuha sewwa. Imma jista' jkun ukoll li din ma tajniex importanza għaliex kienet disfatta. U teżisti dik li jgħidula, it-Taljani sejħula terapija dell-oblio. Ġifieri, it-terapija tat-tnissija, xi ħaġa li ddejqek u inti tipprova tinsija fin-natura tal-bniedem. U l-Għawċejn u l-Maltin matul il-medda ta' snin ippruvaw jagħmlu dan. Jużaw magħhom infushom forsi mingħajr ma jafu din it-terapija tat-tnissija. Meta aħna qed ngħidu terapija tat-tnissija, hemm ċertu raġuni għaliex din kienet disfatta kbira. Kienet telfa enormi li l-popolazzjoni 5,000 ruħ jittieħdu irsiera u li taħbija ġiet ħaġa naturali. Din is-sena 1550 kienet annus horribilis għal Għawċejn. Kienet annus horribilis mhux fir-riżultat biss għaliex iġġarrew irsiera daqshekk nies, imma wkoll fil-proċess. Għax fil-proċess kien hemm ħafna tradimenti, din kienet ġrajja ta' apotojeza ta' tradimenti. U fil-memorja kollettiva tal-Għawċejn dan il-ħsieb għalkemm ma tantx ma derx ħafna fuq il-paġna tal-istorja kien dejjem għaddej u forma parti minn dawk li ġew jagħmlu f'Għawdex wara u li beqgħu jgħadduha b'xi mod jew ieħor lil uliedhom għalkemm mhux bl-importanza li suppost ingħata. Ftit inqas minn 500 sena wara, it-teddida ta' invażjonijiet fuq il-gżira ta' Għawdex hija ineżistenti. Iżda l-effetti ta' invażjonijiet illeċti madwarna għadhom jaslu fuqna wkoll. Ġrajiet bħal dawn jagħtuna kejl, jagħtuna kuntest biex fid-dawl tal-passat tagħna nifhmu l-preżent u forsi nitalmu għal-ġejjieni. Propju llum id-dinja kollha hija mistaġba bl-invażjoni tal-Ukrajina li sissa ma kellix konsegwenzi traġiċi bħalma kellu l-assedju ta' Għawdex. Imma dan irrid itina
il-miżura ta' kemm importanti li nżommu quddiem għajnejna li meta nazzjon tinvadi nazzjon ieħor hija ħaġa li l-istorja taborrija. U għalhekk għandna nitalmu l-lezzjonijiet li l-istorja tallimna. Ma ninsewx li min ma jtallimx mill-istorja sar jerġa' jagħmel l-istess żbalji. U l-istorja ta' Għawdex għalina għandha tkun waħda mill-lezzjonijiet il-kbar għaliex dan l-avveniment għandu qatt jintesa'.